għarim l-Evangelju skon tal-luqa. F'dak iż-żmien ġesu għal id Ma jistax ikun li ma jingħatawx skandli, imma ħażin għalih min ikun ħtieqa tagħhom. Ikun aktar jaqbillu jekk jorbtu l-monqu ġebla ta' ħin u jitfaw il-baħar milli jagħti skandlu l wieħed minn dawn ċkajknin U qogħdu attenti. Jekk hu dnub widbu u jekk jindem aħfirlu. U jekk jon seba darbiet f'ġurnata u lejk seba darbiet u jgħidlek jisobbija, aħfirlu. L-appost li għallu l-mulej, kattar fina l-fidi. U jġibom l-mulej, kiku kelkom fidi mqardaq zirrija tal-mustarda, kontu tejdu l-din s-sġra ta' tut, inqala u mur tħawel fil-bahar, u wik kienet tisma minnkom. Il-kelma tal-mulej.